Kollox jindika li l-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia ma nħadmitx teknikament mit-tliet akkużati mixlija bil-qtil tagħha f'nofs Ottubru li għadda. Svelaw dan ma' One News imkejjen qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija li qalu li mhux qed jeskludu li l-bomba inġibet minn barra. Is-sorsi saħqu dwar l-importanza li jiġi stabilit l-involviment ta' terzi persuni fosthom l-importatur f'każ li din inġibet minn barra jew inkella il-persuna li ħadmet il-bomba. Madankollu l-istess sorsi qalu li mhux qed jiġi esklus li ċirku kriminali li għamlu parti minnu Vince Muscat il-Koħħu u l-aħwa George u Alfred De Giorgio magħrufa bħala ċ-Ċiniż u l-Fulu kienu wkoll l-eżekuturi f'każijiet oħra ta' karozzi bomba. U għalhekk li l-investigaturi qed jarblu sew is-sitt każi l-oħra ta' karozzi bomba u janalizzaw id-dinamika u t-teknika użata fihom bilan li jinxteħed dawl ġdid fuq l-investigazzjonijiet. Każijiet li ġraw bejn l-ewwel ta' Ġunju tas-sena 2016 u 2 ta' Frar tas-sena 2017. Dan kontrarju għal grupp ta' 3 persuni li jinsabu wkoll mixlija bil-bomba mal-karozza u l-attentat taqtil ta' Mario Scicluna fl-4 ta' Jannar li għadda fil-Fgura. Fejn sa issa u mifhum li f'dan il-każ il-persuna li ħadmet il-bomba kien Lorenzo Callus magħruf bħala l-Ħeswes fuq ordni tal-allegat mandatur Paolo Farrugia magħruf bħala l-Kwatru u li fl-eżekuzzjoni kellu sehem ukoll Jonathan Farrugia magħruf bħala Gianni Tanina. Dwar dan iċ-ċirku l-istess sorsi qalu li l-pulizija wkoll mhux qed teskludi li dawn it-3 kriminali kienu l-moħħ wara każijiet oħra ta' karozzi bomba fl-aħħar snin. Madankollu eskludew kompletament li l-bomba ta' Caruana Galizia nħadmet minn Lorenzo Callus il-Ħeswes għaliex fost oħrajn it-teknika hija differenti. B'6 persuni akkużati fil-qorti bl-eżekuzzjoni ta' karozzi bomba, il-pulizija qed tinvestiga breqat minn każijiet ta' karozzi bomba fl-aħħar 4 snin fejn fost oħrajn ħallew lil Derin De Gabriele, Martin Kakija, il-negozjant John Camilleri, Victor Kallea magħruf bħala Ċipi u l-Daphne Caruana Galizia bla ħajja fil-waqt li n-negozjanti Josef Kassar u Romeo Bone midruba. Sa dan it-tant il-pulizija daw kol qed tistabilixxi l-fatti brabta mal-aħħar każ ta' bomba fil-Gargur li ħalla lil Kevin Ellul magħruf bħala Double Zero midrub wara bomba li splodit fir-razzett li kien jiffrekwenta. Dwar dan il-każ is-sorsi qalu l-investigaturi għadhom qed janalizzaw dan il-każ breqqa u mhux jiġi esklus li l-bomba kienet qed tinħadem fir-razzett jew inkella din tpoġġi ċemm minn terzi persuni.